tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla, l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Merħba f'isem Ġesu f'dan is-santwarju għażiż iddedikat lill-Madonna ta' Pino. Aħna li ġejna mill-qrib jew mill-bogħod biex nisimgħu l-kelma t'Alla u iktar biex ninaqdu ma' Ġesu fl-Ewkaristija waqt din il-Qudiesa. Insellem lilkom li qegħdin issegwuna minn djarkom, partikolarment intom eżis morda, anzjani. Impoġġu fit-talb tagħna l-intenzjonijiet ta' dawn in-nies u ta' familji u nies oħrajn li ġew hawnhekk jitolbu f'riġlejn il-Madonna, partikolarment dawk li qalulna biex nitolbu għalihom. Ħuti ejjew narfu n-nuqqasijiet u d-dnubiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem bl-għemid billi ħallej dmirijieti. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti itolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Flimkien, glorja l-Alla fl-għoli ta' smewiet, paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba, infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek, mulej Alla u Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqa' talb tagħna, int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna għalina, għax inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek l-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu u Alla jintħejjej ġid li ma jidirx għal dawk li jħobbuk, xerret fi qlubna l-ħlewa ta' mħabtek biex inħobbuk f'kollox u fuq kulħadd, bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari, kulu il-ħobs tiegħi u bixorbu l-imbit li ħejjejtilkom. Mill-ktieb tal-Proverbji. L-erf bena id-dar tiegħu, waqqaf is-seba' kolonni tagħha, qatel il-bejjem imsemna, ħejja l-imbit u l-mejda tiegħu, u bat lil-qaddejja ixandru l-istedina minn fuq l-imkejjen għolja tal-belt. Minut xkejken ħajġi għandi. U l-minu bla moħ jgħidlu, ejjew kulu l-ħobs tiegħi u bixorbu l-imbit li ħejjejt għalikom. Warblu il-bluwat tagħkom u tgħixu u timxu il-qudiem fil-għaqal. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm responsorjali ngħidu flimkien, ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Kull ħin imbierek il-mulej. Tifħiru dejjem fuq fommi. Bil-mulej tiftaħar ruħi,
Jisimgħu il-fqajrin u jifirħu flimkien, ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ibżgħu mill-mulej għad-desin tiegħu, xejn ma jonqsu min jibża minnu. Is-setana jiftaqru u jbatu l-ġuħ. Min ifittex lill-mulej xejn ma jkun jonqsu flimkien, ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ejjew wliedi, isimgħu lili. Jiena nbiża tal-mulej nagħllimkom. Min hu l-bniedem li jħobb il-ħajja u jixtieq jara omru kollu risq flimkien, ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ħares il-sinek mill-ħażen u xuftejk minn kliem il-qerq. Dbiet mill-ħażen u għamel it-tajjeb, fittex is-slim u imxi warajh. Flimkien ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostoli l-Efesin, ħuti. Qisu sewwa kif iġġibu ruħkom, mhux bħal nies bladen, iżda bħal nies ħorrif li jożlu żmien għaliex ħżina huma l-jiem. Għalhekk tkunux bla għaqal, imma fittxu x'inhi r-rieda tal-mulej u tiskrux bl-inbit li fih hemm ħajja bla l-ġiem. Iżda intlew bl-Ispirtu. Kantaw flimkien salmi, innijiet u għana spiritwali. Kantaw u għannu minn qalbkom lil-mulej. Roddu dejjem ħajr għal kollox lill-Alla u l-Missier, fisem Sidna Ġesu Kristu. Il-kelma tal-mulej. Bil-wifqa nkantaw. Alleluja, Alleluja. Min jiekol ġismi u jixrob demmi, jibqa' fija u jiena fih. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies: jiena hu l-ħobs ħaj li niżel mis-sema. Jekk xi ħadd jiekol minn dal-ħobs jgħix għal dejjem. U l-ħobs li jiena nagħti huwa ġismi għal ħajja tad-dinja. Fuq hekk il-lut tlewmu bejniethom u bdew jgħidu kif jista' dan jagħtina ġismu biex nikluh. Ġesu mela qalilhom: tassew ngħidilkom, jekk ma tiklux il-ġisem ta' bin il-bniedem u ma tixorbux demmu, ma jkollkomx il-ħajja fikom. Min jiekol ġismi u jixrob demmi għandu l-ħajja ta' dejjem u jien inqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum, għax ġismi u tassew ikel u demmi huwa xorb tassew. Min jiekol ġismi u jixrob demmi jibqa' fija u jiena nibqa' fih, bħalma batni l-missier li huwa ħaj u jien ngħix b'missieri, hekk ukoll min jiekol lili u wkoll jgħix bija. Dan huwa l-ħobs li niżel mis-sema. Mhuwiex bħal dak li kielu missierijietkom fid-deżert u mietu. Min jiekol minn dal-ħobs jgħix għal dejjem. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Lil min tħobbu turieħ illi tassew tixtieq li tibqa' miegħu. U mhux darba jew tnejn u xi ħadd jgħidlera da ċurkett minn Tommi. Kemm kont inħobba jew kemm kienet tħobbni. Jew xi niftakar
data żewġi jew data marti xi ħaġa lil min iħobbu, Ġesu rid li jħallilu lilu nnifsu. Interessanti li llum qed nagħmlu Vanġelu marbut mal-Ewkaristija, mal-ħobs tas-sema. Ġesu seta' ġiew fid-dinja għad 33 sena u din diġà x'kienet tkun xi ħaġa kbira, imma rid iħallilna lilu nnifsu. Tafu x'edna l-4 darbiet? Ħanerġa' nfakkarkom ftit meta edna ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Jiena li jiġi xi ħadd il-Knisja diġà tinduna illi tgħid da qed iduq. Qed iduq, imma meta jiġi xi ħadd jgħidlek Fader kemm kont persuna mbeda, imma mbagħad meta doqt kemm hu tajjeb Alla, kemm Ġesu kien twajjeb miegħi, jien ma rridx inħallih, irrid nibqa' miegħu. Mela Ġesu ma ħallinniex monument tal-irħam, laqqas xi knisja tal-ġebel, ħallinna lilu nnifsu. U jtina 4 garanziji. Ħammorru bil-mod inna dawn l-aħħar ħdud nimmeditaw fuq dal-Vanġelu. Illum qed jgħidilna l-ewwel waħda. Jien hu l-ħobs ħaj. Jiġifieri dal-ħobs tal-Ewkaristija mhux bija tiegħi, ego eimi bil-Grek ifisser li jiena qiegħed hemm. Ħobs ħaj li nieżel mis-sema. U jekk xi ħadd jiekol minn dal-ħobs jgħix għal dejjem. Aħna nieħdu mill-ħobs ta' Alla l-Ewkaristija fejn hemm il-ġisem, id-demm, ir-ruħ u d-divinità. U billi Alla tagħna ma jmutx, min jiekol minn dal-ħobs ma jmutx u kemm se jgħix sal-pensjoni, ftit il fuq jew ftit l-isfel, għal dejjem. Għal dejjem. Imbagħad il-lud bew jitlewmu bejnietom u kif jista' jkun. U Ġesu jerġa' jgħidilhom ma fehmuhx. U jgħidha b'mod solenni, ħanaqraha, ismagħha. Tassew ngħidilkom meta jużaw dal-kliem, jekk ma tiklux il-ġisem ta' bin il-bniedem l-Ewkaristija, ma tixorbux demmu, danu ġismi, danu demmi l-aħħar ċena, ma jkollkomx il-ħajja fikom. Jiġifieri jaqqastejx soret in-nies. Min jiekol ġismi u jixrob demmi għandu l-ħajja ta' dejjem. U jgħid żgur mhumiex jifhmuni u jkompli. U jien inqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. ċara, jiena tlift il-libni Fader. Jiena mitit li marti. Tlift l-ommi. Dak ir-raġel jgħid miet li t-tifel. X'isir? X'nemmnu aħna? Li min jiekol minn dal-ħobs jgħix għal dejjem. Ħbib tiegħi mhux il-mewt l-aħħar kelma. Aħna ma mmurux il-quddies għax nemmnu biss f'dawn l-4 ijiem. Imma min imur il-quddies, min jisma' l-kelma t'Alla, min jaqra l-Iskrittura, min jinduna iduq minn dan il-ħobs, iduq minn din it-tieba, l-aħħar kelma mhux il-mewt u l-aħħar stazzjon kapolinja mhux il-qabar, il-ħajja ta' dejjem. U jerġa' t-tielet waħda. Min jiekol ġismi u jixrob demmi, jibqa' fija u jiena fih. Kemm imbagħtu minn solitudni, kemm imbagħtu għax weħidna u veru. Imma kif il-fera tibqa' fit-zok u t-zok maqut mal-fera, hekk qed jgħidilna Ġesu, jiena fija u fih. Tista' tgħix il-ħuta mingħajr ilma, daqshekk nista' ngħix jien mingħajr Ġesu. Min jiekol ġismi u jixrob demmi, ara, min jiekol lili, huwa wkoll jgħix bija.
il-qawwa tal-ħajja quddiem l-inċertenzi ta' bħalissa. Attenti, għax hawn min ġi tapinu. U anki int li qed tismani mill-bogħod, ismani. Hawn min ġi tapinu. U quddiem il-Madonna jgħidlek jien tlabtu ma qlajtx. Jien ma kienx ħaqni hekk. U nisbaljaw. Ngħidlu jien qassejs u nippriedka f'ismek. Jien missier dejjem ħatħsib uliedi, jiena mara dejjem għext fil-fedel ta' żwieġ u niġu fi kriżi jekk ma naqilgħux. Attenti, x'naqilgħu mena? Naqilgħu biss il-fatt li minkejja li nkun għaddej minn dik esperjenza u noħroġ minn hawn u nerġa' immur id-dar u nibqa' f'dik l-esperjenza. L-unika ħaġa li tinbidel li jiena għandi fidi li se jibqa' miegħi biex jien ma naqtax qalbi. Għax naf li ma m'għandux salib jista' jkollu domna, imma jibqa' miegħi anke meta jien inkun hemm isfel. Ma jħallinix waħdi. L-aħħar ħaġa. Dan huwa l-ħobs li niżel mis-sema. Mhuwiex bħal dak li kielu missirijietkom u mietu. Min jiekol minn dal-ħobs jgħix għal dejjem. Li kelli niklu mid-dar jinbidel fina. Li kelli niklu mill-mejda tal-artal jibdilna fih. Ħanispiċċa. Hawnhekk tapinu. Hawn xi ħaġa li l-Madonna ma qalit mkien. Pereżempju, Lurd ejdu rużarju, u għandna bżonnu rużarju. Fatima ejdu rużarju. L-istudjużi tal-Marjoloġija jgħidulna li ma imkien fid-dinja fejn il-Madonna talbet biex ngħidu 3 Ave Marijiet għadu nur ta' kemm il-ġisem tagħha dam fil-qabar. Tafu għaliex? Għax il-ġisem ta' Ġesu fil-qabar dam 3 ijiem biss biex jurina li miet, difnuh u għamel l-esperjenza tal-mewt fil-qabar, imma għam minn bejn l-wiet, hekk ħanejdu fil-kredu. U xi ċelebrajna fil-15 ta' Wissu? Dawn it-3 ijiem li l-ġisem ta' Marija qed tgħidulna f'Tapinu dawn fil-qabar. Għax aħna ma nemnux fil-qabar mimli imma fil-qabar vojt. U għalhekk il-qabar taħt dik is-santa, dik l-immaġni, dik il-pittura, dak il-kwadru huwa għatu miftuħ u l-Madonna tila s-sema. Ħbib tiegħi, kollox marbut mal-Vanġelu tal-lum. Kemm tiddispra kieku ma jkollokx fidi fl-Ewkaristija u ma tibqax tmur qudies. Kemm tiddispra jekk ma temmienx li wara dil-ħajja hemm ħajja oħra għax ġejna nagħmlu hawn fader, ara minn xi għaddejt. Kemm tiddispra imma duqu taraw, ippruvaw kemm hu tajjeb il-mulej, it-tiba tiegħu anke fil-ħobs tal-Ewkaristija u min jiltaqa' ma' Ġesu ma jħallih qatt. Dan qed tgħidulna l-Madonna anke hawnhekk minn Tapinu, hemm barra qed ngħixu daqs li kieku għalaw imma l-ħares kien hekk. Saqajna fl-art imma qalbna falla fil-ġenna. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. ġnies sar bniedem. Salbuha lina, bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-wiet skont il-kodba mqazza. Tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħajjin u mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispiritu Santu mulej li jagħti ħajja ġej mill-missier u mill-liben.
li huma jum mweġġa flimkien mal-Missier u mal-Ibn. U tkellem b'fom il-profeti, knisja waħda, qaddisa kattolika apostolika, nistaqarma mudija waħda għal-maħfra ta' dnubiet, nistenna qawma mill-imwiet, ħajja żmien li ġej. Amen. Ejjew issa inresqu lil Mulej it-talb tagħna. Jieqaf Mulej mal-Knisja tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, is-saċerdoti l-aktar dawk li se jippritkaw il-lejla u għada, id-djakni, il-katekisti, is-seminaristi, il-missjonarji biex ixandru ma' kull imkien li l-ħobs tas-sema huwa l-ħobs tal-ħajja ta' dejjem. Nitolbu biex ikonna għoża kbira lejn il-qudiesa, it-tqarrbin l-Ewkaristija u fuq kollox lejn l-adorazzjoni Ewkaristika. Nitolbu ħajkun l-aħħar ikel tagħna fuq din l-art il-vjatku Ewkaristiku l-aktar għal dawk li se jmutu matul dan il-lejl. Nitolbu bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu, nitolbu għal paċi fid-dinja. Nitolbu għall-intenzjoni ta' dil-familja li qed tinġabar hawnhekk il-lejla u dawk in-nies li qalulna nitolbu għalihom għax għandhom bżonn xi grazzja speċjali. Nitolbu. L-aħħar talba tista' tkun tiegħek. Dan kollu nitolbulek bi Kristu Sidna. Biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla Missier li jista' kollox. Ilqamu lej l-offerti tagħna bihom nagħmlu miegħek bidla glorjuża waqt li aħna nofrulek mill-frott li inti tajtna inti tatina lilek innifsek bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. Nerfo qlubna l-fuq, Zuħajl il-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq Mulej tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna. Dejjem kull imkien inroddulek ħajr. Bid-dem tibnek bil-qawwa tal-Ispiritu Santu erġajt ġbart miegħek il-uliedek li jidnub kien xerret u biet minnek. Bil-qawwa tiegħek għaqadthom f'poplu, knisja, ġisem ta' Kristu, tempju tal-Ispiritu Santu għat-tifħir tal-erf tiegħek bla qies. Għalhekk mal-anġlu u l-qaddisin infaħruk u bil-qalb intennulek. Qaddis. Nbirek minn ġej. Qaddis tas-sew int Mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti, il-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien se jingħataw mir-rajħibati għall-ħobs, raddi l-ħajr, qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-koll minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara li klaħal kalċ, reġarad il-ħaj. Tali disċipli tiegħu qal ħudu ixorbu minnu il-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmien ta' Sidna Ġesu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba mal-Papa Franġisk, l-Isqoftan Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek, ħenna għalina il-koll nitolbuk, kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka, il-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġih kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Namlu l-qalb, intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna missierna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħnina tiegħek paċi fi żmienna, nkunu ħilsa dejjem midnub imħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu li qed l-Apostli nħallilkom islim natikom islim tiegħi, tħarix lejn dnubietna, ħares li l-fidi tal-Knisja tiegħek għatija slim għaqda li intrid fien li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi. Ngħidu flimkien ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Nibqgħu bil-wieqfa, dan hu l-ħaruf Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jien dawk mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf mulej. Il-ġisem ta' Kristu iħarisna għal ħajja ta' dejjem. Amen.
jew fiskiet nirringrazzjaw il-Ġesu għal din it-tqarbina. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu mulej bis-sagramenti li tajtna tagħmilna xirka ma' Kristu, bl-umiltà kollha nitolbu t-tieba tiegħek biex insiru nixbħu f'did-dinja, naslu fis-sema u nitennew għal dejjem miegħu bi Kristu Sidna. Amen. Kif tafu, fl-aħħar tal-Quddisa ngħidu 3 Ave Marijiet. Għax hawn ħafna minnkom illi ġibtu ix-xewqat it-talb biex titolbu grazzja għalikom infuskom jew għal oħrajn. Quddiem din l-immaġni
devota u mirakoluża tal-Madonna ta' Pino. Wara l-quddisa dawk minnkom li jixtiequ għax għandhom xi talb partikolari, iddaħħlu ċkejknin tagħkom hemmhekk fil-kappella jew tippreżentaw l-trabi kunu disponibbli wara l-quddisa nżommu dejjem iskiet u nidħlu fil-kappella. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek u l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek u l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Flimkien, Madonna ta' Pino, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna, morru fil-paċi ta' Kristu.